Viktor Dragomanski tpoġġa taħt qatt akkuża dwar l-involviment tiegħu fil-qtil doppju ta' Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski fl-2020. Il-Maċedonjan Dragomanski qed jiġi mixli b'4 akkużi fosthom il-kumpliċità tiegħu fl-omiċidju, ser aggrafat mill-proprjetà tal-vittmi, vjolenza u użu ta' numru ta' reġistrazzjoni tal-karozza li ma kienx tiegħu. L-ispetturi James Craig u Colin Sheldon kienu resqu lil Dragomanski ta' 38 sena f'Awwissu tal-2020. Il-Maċedonjan huwa t-tieni persuna li tpoġġiet taħt qatt ta' akkuża f'dan il-każ kif l-Albaniż Daniel Muka kien tpoġġa taħt qatt ta' akkuża fil-21 ta' April. Ex-patri li kien ikkundannat 4 snin ħabs wara l-instab ħati li kellu x'jaqsam ma' tfajla ta' 14 il-sena rid jippreżenta quddiem il-qorti ittra li tajt kif il-vittma ringrazzjatu ta' dak li jagħmel magħha. Iżda l-qorti ċaħdet din it-talba u qalet li f'dan l-istadju ta' appell minn sentenza diġà mogħtija mill-qorti tal-maġistrati ma jkunux jistgħu jitresqu provi ġodda. Għal dan l-ex-patri fetaħ kawża quddiem il-qorti kostituzzjonali għax il-menta inkisrulu id-drittijiet tiegħu. L-imħallef Florence Mintoff qal li l-qorti tal-appell kriminali ma setgħetx taċċetta dawn il-provi għax marbuta bil-liġi u għalhekk ikkonkluda li ma kien hemm l-ebda ksur fil-jeddijiet fundamentali tiegħu. Uffiċjal ta' kumpanija tal-avjazzjoni militari Russa li qed ifittex ażil f'Malta weħel 6 xhur ħabs wara li jammetta li mal-wasla tiegħu fl-ajruport internazzjonali ippreżenta karta tal-identità falsa taħt nazzjonalità Litwana. Quddiem il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Donatella Frendo Dimek intqal kif l-akkużat ikkopera bi-sħiħ mal-Pulizija u li għandu każ bi storja partikolari. Intant qabel dan il-każ tressa Ingliż li ġie akkużat li jen lir-Russu jiġi lejn Malta b'mod illegali. Il-Maġistrat weħlitu 10 xhur ħabs sospiżi għal 2 sentejn.